Nieħu pjaċir meta noħroġ, anzi, nagħli għax ma nimxix. Dan kien kliem Nazzarena, anzjana residenti f'San Vincenz de Paul. Wara xhur twal tgħix taħt protezzjoni stretta minħabba l-imxija, Nazzarena flimkien ma' residenti oħra ta' San Vincenz de Paul kienet ħerqana sabiex matul il-jum ta' tnejn toħroġ dawra għall-ewwel darba sal-mażġar ħadrani u tranquill tal-Buskett. Hekk kif mit-tnejn ġew rilaxxati iżjed miżuri, fosthom ħruġ għall-anzjani taħt protokolli meħtieġa. Naħna nħdu pjaċir fejn immorru, dejjem hawn ġewwa l xi darba taħroġu, teħdu doppju pjaċir. Illum insarta sabiħ, żied u żied. Iżda Nazzarena ma kienitx l-unika waħda eċitata biex tħoss ir-raġġi tax-xemx qalb is-siġar fil-Buskett. Marija, residenta oħra, waqt li kienet qed tistenna biex titla' fuq il-van, b'daħqa fuq fomma qabdet tgħanni għanja ta' mħabba. Jien xebba tek l-isma wet u nitolbok li tiġi ħdejja biex inbusek. Mal-wasla tagħhom taħt it-tinda fil-Buskett, Marija komplet tferraħ lil sħaba bl-anja tagħha u qaltilna kemm tinsab ferħana li reġgħet ħarġet. Inna nieħu pjaċir. Ħadd pjaċir ma nixi ma morx imkien. Nazzarena wkoll qasmet l-istess sentiment ta' Marija u saħansitra qaltilna li malli qalula b'din l-attività ħatfithom fil-kelma. Kont ippreparata malla qalt li mill-ewwel waħda ktibt. Jiena ħu pjaċir meta noħroġ, anzi nagħlax ma nimxix. I temmet tgħidilna kemm dik il-ħarġa tfisser mitqlu deb, speċjalment wara dan iż-żmien ta' sfida. Jien ħu pjaċir fejn kull fejn mur. Anke kemm mur qudies ukoll ngħid Krist. Ħu pjaċir. Illum, is-sezzjoni tal-anzjanità attiva fih dan ir-residenza San Vincenz de Paul reġgħet bdiet toħroġ lir-residenti tagħha għal attivitajiet fil-beraħ u fi gruppi żgħar biex xorta waħda timxi mal-protokolli eżistenti u jnaqsu ċ-ċans ta' tixrid ta' xi mard.